L-isem ta' dal-proġett jismu Reuse huwa fuq l-użu tal-batteriji ta' electric cars once li jispiċċaw l-iskop tagħhom ġo karozza. Il-batteri ma tkunx spiċċat, il-batteri tkun għadha tista' tintuża, imma ma tkunx tajba għall-użu ġo karozza. Allora li ħan għamlu ħan ħarsu lej metodi differenti ta' kif dal-batteri siġu l-ewwel ittestjati, immodifikati u mamulin bl-electronics u l-accessories li jkun hemm bżonnhom biex jiġu għall-applikazzjoni differenti. Per eżempju, waħda mill-applikazzjoni hija li mbagħad pereżempju tiċċarġja l-karozza. Mbagħad pereżempju tistorja l-enerġija ġo id-dar. Allora inti jkollok il-parti minn dal-batteries li jiġu magħluqin f'kaxxa differenti, l-electronics li jimmanaġjhom ikun installat magħhom u ttestjat, allora dik l-istoriġ tkun tista' mbagħad tintuża għal enerġija ġewwa id-dar li tista' tiġi ċċarġja tal-batteries, tkun tista' tiċċarġja kemm mill-grid u anke bħala standby u anke minn photovoltaic panels.